Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li mhuwiex aċċettabbli li l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi jagħmel pressjoni fuq il-Pulizija u għalhekk għandu jirreżenja. Sitwazzjoni fejn l-aktar persuna ta' fiduċja min-naħa tal-Prim Ministru iċempel lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex dan ikun qed jindaħal direttament fil-ħidma tal-korp ma hija aċċettabbli fl-ebda pajjiż demokratiku u tellef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Jekk Edgar Gallia Kurmi ma jirreżenjax min jeddu, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għandu jikeċċih immedjatament, jisħaq il-kap tal-Oppożizzjoni. Iffaċċab din l-istqarrija tanċara, is-Sur Gallia Kurmi m'għandux triq oħla ħlief li jirreżenja. Jekk ma jagħmilx dan, il-Prim Ministru għandu jkeċċih mod immedjat. In-nuqqas tazzjoni min-naħa tal-Prim Ministru tkun tfisser li qed jagħti l-approvazzjoni tiegħu lill-aktar persuna ta' fiduċja u qrib tiegħu sabiex iċempel b'konfidenza lill-Kummissarju tal-Pulizija u jipprova jindaħal fix-xogħol tal-korp. Joseph Muscat talab ukoll li jsiru żewġ inkjesti. Inkjesta minnhom għandha tkun titratta l-intħil mis-Segretarju Privat tal-Prim Ministru u l-oħra dwar kif il-kwerera ma ġiet irreġistrata spiċċat direttament ant il-mezzi tax-xandir. Qed insejjaħ hawnhekk għal żewġ inkjesti pubbliċi li fuqhom nitlob li l-Oppożizzjoni tingħata id-dritt li tinnomina rappreżentanti. Sa dan it-tant dwar l-inkjesti li l-Ministru tal-Intern qal li se jibda dwar il-każ, Joseph Muscat qal li m'għandux fiduċja fl-imħallef Manxie li kien appuntat biex imexxi dawn l-istess inkjesti. Dak li qed jiġri lil Cyrus Sengerer huwa sintomu ta' gvern daru mal-ħajt, saħaq Joseph Muscat.